li żgħażagħ taħt 18-il sena huma sesswalmenti attivi huwa fatt. Anke jekk wieħed iħares lejn l-istatistiċi ta' kemm ikun hemm tfajliet li jsiru ommijiet ta' dawn it-tajjiet, jista' jifhem li din hija realtà. Skont ċifri ppubblikati mill-Eurostat fi frar ta' din is-sena, kien hemm tnaqqis fl-ammont ta' tfal li jitwildu lil żgħażagħ li huma iżgħar mill-età tal-kunsens sesswali. Jekk wieħed jaqsam li tajjiet f'żewġ gruppi bejn l-10 u l-14-il sena u grupp ta' bejn il-15 u t-19-il sena, fi żewġ gruppi ta' etajiet differenti kien hemm tnaqqis fl-ammont ta' tfajliet li saru ġenituri. Fl-2004, is-sena li Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea, 21 tfajla ta' bejn l-10 u l-14-il sena saru ommijiet. Madankollu din iċ-ċifra komplett titbaxxa matul il-medda ta' snin. Fl-2006 u fl-2007, in-numru ta' tfal li saru ommijiet kien wieħed kostanti, iżda fl-2008 dan in-numru kien id-doppju ta' kemm twieldu s-sena ta' qabel. Fl-2012 l-ammont ta' żgħażagħ li saru ommijiet f'dawn l-etajiet tela minn xejn fl-2011 għal 3. Minnaħa l-oħra, ċifri li jistgħu jkunu xi ftit aktar inkwetanti huma dawk tal-ammont ommijiet bejn il-15 u 19-il sena. Tajjeb li wieħed ifakkar li żgħażagħ ta' bejn 18 u 19-il sena legalment jistgħu jkunu sesswalment attivi. F'dan il-grupp ta' tajjiet ukoll kien hemm tnaqqis bejn l-2004 u l-2012. Fil-fatt fl-2004 twildu 315-il tarbija, fil-waqt li fl-2012 dan l-ammont niżel għal 208. Jekk wieħed iqabbel l-ammont ta' tfajliet li saru ġenituri skont dawn it-tajjiet u jeskludu iċ-ċifri ta' żgħażagħ li għandhom 18 u 19-il sena, jinduna li l-akbar ammont ta' żgħażagħ li saru ommijiet kien fost dawk ta' 17-il sena. Bejn l-2004 u l-2005 kien hemm żieda ta' żewġ ġenituri u fl-2006 kien hemm tnaqqis ta' 16-il tfajla li saretom. Mill-2007 sal-2009 dan in-numru rġa' beda jiżdied u naqas matul it-tlet snin ta' wara. Bejn l-2011 u l-2012 kien hemm tnaqqis ta' 20 tfajla li kellhom tarbija. Madankollu, l-akbar tnaqqis ta' tfajliet li kellhom tarbija meta kienu iżgħar mill-età tal-kunsens sesswali huwa reġistrat fost żgħażagħ li saru ommijiet ta' 15-il sena. Bejn l-2005 u l-2006 kien hemm tnaqqis ta' 25 tfajla li kellha tarbija. Minn total ta' 30 tfajla li saru ommijiet ta' 15-il sena fl-2004, dan in-numru niżel għal 4 fl-2012. L-ammont ta' tfajliet li kellhom tarbija ta' 16-il sena ra tnaqqis bejn l-2004 u l-2007. Fil-fatt it-tnaqqis fuq medda ta' 3 snin kien ta' 29 tfajla. Iżda fis-sentejn ta' wara dan l-ammont reġa' tela għal 39 hom. Bejn l-2010 u l-2012 kien hemm tnaqqis fl-ammont ta' tfajliet li weldu. Sal-2012 dan in-numru niżel għal 19. Intant skont studju tal-NSO matul l-2013 kienu reġistrat li twieldu 78 tifel u 83 tifla li żgħażagħ taħt 20 sena.